Tikketta ta' kwalità bl-isem ta' Towns and Villages for Us, Living Inclusive, Joyful and Accountable jew tfulija fil-qasir tnediet uffiċjalment mill-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo flimkien mal-Ministru għall-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli. L-inizjattiva ndalan li tagħti rikonoxximent lill-Kunsilli Lokali u għaqdiet oħrajn li jippromovu dritt tat-tfal li jipparteċipaw fl-ippjanar u tgawdija tal-ispazji pubbliċi miftuħa madwar Malta u Għawdex. Permezz ta' din it-tikketta se tingħata prominenza lil proġetti u l-isforzi li għamlu li bdietu l-irħula aktar maħsubin għat-tfal filwaqt li jissaħħaħ l-impenn lejn il-benesseri u l-kwalità tal-ħajja tagħhom. L-inizjattiva nibtet minn rakkomandazzjoni ewlenija ta' studju ppubblikat mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal 4 snin ilu. Minn 8 kriterji ta' evalwazzjoni hemm il-parteċipazzjoni ta' tfal, is-sigurtà, l-inklużjoni, l-adegwatezza għall-età, il-promozzjoni tas-saħħa, id-disponibilità u l-flessibilità tal-użu kif ukoll il-maniġġjar u l-manutenzjoni. Se jingħataw 3 livelli ta' rikonoxximent deb fid-daw bronz li jibqgħu validi għal 3 snin flimkien ma' rikonoxximenti speċjali. L-istess kummissarju ringrazzjat il-Kumitat Intersettorjali għall-ħidma fit-tfassil tal-linji gwida. Aħna qegħdin inħeġġu l-Kunsilli Lokali biex jtejbu l-lokalitajiet tagħhom, jtejbu l-ispazji miftuħa, ħalli kemm jista' jkun it-tfal ukoll jagħtuhom widen u jkunu jipparteċipaw huma wkoll. U t-tfal il-fatt li aħna qegħdin nagħtuhom iċ-ċans li jipparteċipaw huma jkunu jistgħu jgawdu wkoll joħorġu għandhom spazji aktar miftuħa fejn jistgħu jilagħbu u naturalment hija xi ħaġa pożittiva għat-tfal. Il-Ministru Michael Falzon enfasizza l-impenn tal-Gvern biex isaħħaħ id-drittijiet u l-benesseri tat-tfal waqt is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli saħqet fuq ir-rwol ċentrali tal-Kunsilli Lokali u dawk reġjonali fil-promozzjoni ta' komunitajiet inklusivi. Bħala amministrazzjoni aħna dejjem minna u li daw l-interessi tat-tfal huwa xi ħaġa li għandna npoġġu fuq qudiemnet. Din hija inizjattiva li tħares lejn l-iżvilupp tat-tfal tagħna mod iktar holistiku fejn qed naraw li jkun hemm iktar spazji miftuħa, iktar spazji ħodor fejn qed ikollu iktar kuntatt man-natura. Bħala Ministeru aħna kommessi ħafna manka bħala Gvern u hekk ma nistax ma nsemmix dak il-ħidma kollha li għaddejja fuq spazji ħodor fejn dak li wedna fil-manifest li ninvestu 700 miljun f'dawn l-ispazjijiet naraw li qed jitwettaq. Il-Kunsilli u l-Għaqdiet jistgħu japplikaw permezz tas-sit tfal.gov.mt jew jikkuntattjaw lill-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal għal iżjed tarif.